Iselmilkom nilqakom għal programm ieħor umani. Illum ninsab f'Talibraċ biex niltaqa' ma' wieħed mill-ikoni tal-umanità f'pajjiżna, Monsinjur Viktor Grek. Edha hawnhekk għaliex ftit tal-ħinilu Monsinjur Grek kienet jagħti quddiesa fit-8 ta' filgħodu u wara jagħti ħin lin-nies biex jisma' il-weġġat tagħhom. Dan ir-raġel huwa ikona mhux biss għax waqqaf il-Caritas Malta illi tant għada sal-lum għal tant snin tajn persuni li jkunu maħkuma mill-problema ta' droga u anka problemi soċjali oħra għaliex huwa bniedem tan-nies, bniedem li jħoss u li jibki meta jara n-nies imweġġa bid-tbatijiet tagħhom. U għadu sal-lum minkejja l-età avvanzata tiegħu hawnhekk jagħti servizz lin-nies, jisma' u jagħtihom il-pariri u jitlob magħhom. Nies għalija li huma fil-kwiet tagħhom mingħajr daqq ta' trombi jagħmlu tant ġid fil-komunità tagħna. U għalhekk umani jiena dawn in-nies inkun irrid nonorhom. Għalhekk illum se nippreżentalkom il-ħajja u l-personalità ta' Monsinjur Viktor Grek. Monsinjur Viktor Grek twieled Bormla u għandu 90 sena. Huwa bniedem tan-nies u għadu sal-lum iqaddes kuljum fil-Knisja f'Talibraċ u wara jkun hemm nies li jkunu jridu jkellmuh biex ifarraġhom. Monsinjur Grek għamel fuq 50 sena ixandar programm ta' faraġġ fuq Radio Malta. Kien ukoll rettur tas-seminarju b'ħafna saċerdoti li ġew ispirati mill-imħabba li għandu għal Kristu u għal komunità. Fl-1977 inħatar delegat tal-Arċisqof għal ħidma soċjali fil-Knisja u ftit wara sar direttur tal-Caritas Malta fejn introduċa s-servizzi soċjali professjonali fl-istituzzjonijiet tal-Knisja. Minkejja li madux imexxi l-Caritas, in-nies li fdalhom it-tmexxija għadu f'kuntatt magħhom kuljum. Monsinjur Grek illum jgħix waħdu imma għadu jsuq u saħansitra isajjar. L-imħabba l-fqir u għal-batut tispikka fajneħ u f'dan il-programm se tarawh anki emozzjona ruħu meta jitkellem fuq il-weġġat tan-nies. Monsinjur Grek, il-bniedem li verament iħobb lin-nies. Monsinjur, jiena nirringrazzjak immensament li aċċettajt li nagħmlu umani għaliex inħoss li l-messaġġi tiegħek vera jippenetraw fil-fond tal-qalb għax huma messaġġi ġenwini u inti dak li tajt twettqu qed tippritkaħ u tagħmlu mhux tipritka biss għaliex għandek Alla jbierek 90 sena u għadek sal-lum tisma' l-weġġat tan-nies u tipprova twiżinhom u tihom il-pariri biex jaħfifhom minn dak il-pis u fl-istess ħin ittihom il-kuraġġ. Grazzi. Xtaqt inkun naf ftit iktar fuqek, Monsinjur, aħna nafuk minħabba l-Caritas, nafuk minħabba il-karriera twila fix-xandir tisma' l-weġġat tan-nies, però inti minn fejn inti, kif trabbejt, forsi xtaqt inkun naf ftit fuq il-familja tiegħek. Jiena minn Bormla. Għamilt 10 snin ngħix Bormla, l-ewwel 10 snin ta' ħajti. Kelli tfurija sabiħa ħafna. Il-familja tiegħi kienet skola ta' mħabba. Kenna nqas flus fil-but dak iż-żmien u iktar ferħ fil-qalb. Tfurija meta niftakar fiha veru sabiħa. Jiena kont imur l-iskola ta' Della Sal, Bormla l-bidu, u mbagħad bdejt meta fetħu l-iskola ġdida fil-Kozzoniera, bdejt hemmhekk. U kellhom influenza kbira fuqi, Della Sal Brothers. Infatti kien hemm żmien meta kont qed nitħajjar fiċ-Xkuniti illi nsir wieħed minnhom għaliex kienu jimpressjonawni bil-kultura tagħhom u anke bil-mod tajjeb li kienu jilqawna. Għamilt l-ewwel tqarbina tiegħi magħhom ma' Della Sal Brothers u kien bidu tajjeb ħafna qabel il-gwerra. Kontu familja kbira u... Aħna konna 5 tfal,
tnejn minnhom mietu żgħar dak iż-żmien u bqajna tlieta. Jiena, ħija, Joey u uħti. Illum uħti mietet 4 snin ilu u baqa' jiena u ħija. Ħanajlek, il-baba tiegħi kien bniedem meravigliuż, kien bniedem ferrieħi ħafna. Ma kienx irid jara gdiedem fid-dar. U għalmuna ħafna l-ġenituri tiegħi, bl-eżempju tagħhom. Kienu tnejn min-nies li ħabbew lejn xulxin dejjem sal-aħħar. Il-mama tiegħi mardet żgħira ħafna, kellha 42 sena meta mardet u mietet ta' 72. Ġifieri qattat żmien minn ħajjitha marida serjament. U l-mod kif missieri kien jitratta u baqa' jħobba sal-aħħar jħossiebha kienet xi ħaġa meraviljuża. Aħna tallimna inħobbu, tallimna nkunu ġenerużi, tallimna nagħtu każ tal-fqir u l-batut. Meta kienu jiġu nies ħabtulna l-bieb dak iż-żmien tal-bidu tal-gwerra kien hawn ħafna qatt. Malta, niftakar ommi dejjem kienet tgħidilna, kienet ittina xi ħaġa f'idejna biex nagħtuha aħna. Ħalli aħna nħossu l-bżonn li nagħtu każ tal-fqir u l-batut. U kienet ġieli ddaħħal daw in-nies ġewwa tpoġġihom bil-qiegħda u tihom anki jieklu. Monsinjur Grech jispjega bidmuħ f'għajnejh episodju ikraħ f'ħajtu meta bomba fi żmien il-gwerra waqgħet fuq ommu u ħuh u ta' 11-il sena spiċċa waħdu ma' uħtu. Jiena probabbilment mhux is-saċerdozju li ġibidni f'ħajti imma l-figura ta' Ġesu Kristu naħseb jien. Jiena issaħħart lejn il-figura tiegħu. Il-personalità ta' Kristu. U naħseb li minn hemm ġiet il-vokazzjoni. Però niftakar jien fi żmien il-gwerra, aħna fi żmien il-gwerra konna noqogħdu żejtun. U niftakar fit-2 ta' Mejju 1942 kienu l-10:30 ta' filgħodu. Smajna s-serena d-doq, il-mama tiegħi u ħija ħarġu mid-dar biex imorru f'shelter ta' tzija tiegħi li kien viċin ħafna tagħna u jiena qbajt id-dar biex nagħlaq jiena waħdi id-dar ħalli noħorġu wara. U daqqa waħda jeqgħu 4 bombi wara xulxin ġo żejtun u waħda minnhom darbet serjament il-ommi u l-ħija żgħir. Ġifieri għaddiejt fil-11 oħti żgħar minni kellha 9 snin, sibna ruħna missieri kien imsiefer u ma setax jiġi minħabba gwerra. Mama tiegħi u ħija l-isptar ħażin ħafna, dam 3 xhur l-isptar. U jiena waħti, jiena ta' 11 sena u ta' 9 snin, spiċċajna għand tzija li kellha 3 tfal oħra pjuttost kbar fi żmien. U dak il-ħin jien naħseb li dik affettwatni ħafna lili. Ħassejt isu xi ħadd jgħidli qed tara kiex dawk l-affarijiet li nappoġġjaw jistgħu jaqgħu kollha f'daqqa. Għax hekk ħassejt li waqali kollox f'daqqa. U ġejt isnieri waħdi ħabsa nagħmel biha nnifsi. U naħseb ħassejt fija l-intuizzjoni fittex xi ħaġa li tiqpa'. Fittex xi ħaġa li tiqpa'. Kull min jaħdem ma' Monsinjur Grech ra fih xi ħadd speċjali, xi ħadd li jaf iħobb verament lil ta' madwaru. Tkellimt ma' Geraldine Gatt li taraf Monsinjur Grech missier ieħor. Ftit wara li kont spiċċajt l-iskola kont qed nitħajjar nagħmel ftit volontarjat, kien hemm ħabiba tiegħi, qalt li għax ma tmurx il-Caritas, qalt li għaliex hemmhekk hemm sister li forsi tibda tgħinha ftit fil-filing u hekk. U dika kienet l-introduzzjoni tiegħi għall-Caritas. Mort il-Caritas u ovvjament ma tistax tmur il-Caritas u ma tintaqax ngħidu fil-bidu tan-90s ma' Monsinjur Viktor Grech.
U bdejt nattendi l-laqat tiegħu, kien jagħmlilna laqat kważi kull ġimgħa u kull xahar, u mbagħad konna morru l-eżerċizzi tiegħu. U ovvjament kien jolqotni ħafna bħala persuna, bħala saċerdot. U wara ftit ta' żmien mbagħad kien sejjaħli u qalli idħol ftit fl-uffiċċju, jien dak il-ħin qed ġara. Qalli jiena tfajt għajnejja fuqek u nixtieqek li tkun parti mill-istaff tiegħi. Ma kienx deċiżjoni faċli, ġifieri jiena kont naħdem ġo kumpanija stabbilita ħafna, però ddeċidejt li mmur u għadni hemmhekk issa għaddew kważi 25 sena. Waqaft għal ftit żmien sakemm kelli tfal, sakemm rabbejthom u bdew l-iskola, u rġajt irritornajt. Kien reġa' hu stess illi kuntattjani u qalli inti issa free, tista' tagħti naqra ħin, u rġajt ingħaqad mal-Caritas. Ara, fuq ix-xogħol huwa bniedem serju ħafna, taf fiex inti miegħu, ġifieri m'hemmx kantunieri, jekk jinqala xi ħaġa jgħajjatlek u jkellmek. He's very diligent u fix-xogħol, responsabbli. Barra minn hekk kien hemm żmien pereżempju kien jgħidilna se jiġri hekk, u aħna konna ngħidu u le għadu kmieni x'inhu jgħid, imma kien hekk kien jiġri. Ġifieri bniedem ta' viżjoni kbira. Imma mbagħad on the other side, ġifieri meta ġieli sifirna flimkien jew kellna xi away days, jirrilassa, nieħdu gost, jitħaq magħna ngħidu ċajt, ġifieri mbagħad tara l-aspett ieħor tiegħu bħala karattru. Geraldine li ilha tafu għal snin twal tikkonferma li Monsignor Grech huwa bniedem li verament iħobb lin-nies. Don Victor huwa bniedem tal-oħrajn. U meta ngħid hekk għaliex iħoss il-bniedem, l-esperjenza għenitu illi jifhem il-bniedem kważi qabel ma jiftaħ ħalqu bil-problema tiegħu, jikbi magħhom, jifraħ magħhom. Ġifieri Don Victor ma jgħix mingħajr in-niswa dwaru. Anka sempliċement kien ikollna l-eżerċizzi, kien irid ikun iż-żgħażagħ kien jista' jkun bil-qeda taħtu fuq l-artal biex iħosshom viċin tiegħu. Anka jekk stess qudiesa, pereżempju dalgħodu kien hawn il-qudiesa hawnhekk tkun mimlija daqs bajda l-Knisja. Don Victor huwa bniedem tal-oħrajn, bniedem uman, iħobb il-ħaddieħor, ġifieri ma nimmaġinax il-Don Victor jinqata' x'imkien waħdu mingħajr ma jkollu l-kuntatt tan-nies. Monsignor Grech jgħidilna li ma sabiex faċli jibda il-Caritas fejn anki kien hemm nies li kritikawh għax se jgħin lil dawk maħkuma mill-vizzju tad-droga. Jiena fil-bidu kien jgħiduli qed tagħmel xogħol qed tażaq fl-ilma Don Victor. Daw in-nies qed tiftelhom il-bibien, tukkurhom, tħobbhom, tibagħthom fit-triq u jerġgħu jaqgħu fejn. Aħna nies dgħajfa, bnedmin kollha aħna nies dgħajfa. Ma bniedem meta jkun imweġġa tittersaq leh. Irid iħoss paridej li jħobbuh, li għanquh magħhom. Jiena dejjem hekk imxejt fil-ħajja. Mhux tiġġudika n-nies, imma tħenn u tħobbhom. U aktar milli tħenn li tħobbhom bis-serjetà biex in-nies meta jkunu fid-dbatija jkunu miftuħin ħafna iktar minn nies li ma jkollhomx dbatija. Id-dbatija għalkemm tur il-fraġilità tal-bniedem u t-telfit li qed iġarrab fl-istess id-dbatija tur il-bniedem kif verament tu fl-għajnejn Alla. U naħseb ma tix tagħti każ x'jgħidu n-nies. Tagħti każ li kull persuna li tersaq lejk jekk għandha bżonn tiftaħ qalbha miegħek, jekk għandha xi ħaġa qed tiddejjaqha u dan inti tkun lest biex tismagħha u biex tgħinha mingħajr ma tiġġudika. Għax faċilment biex tiġġudika n-nies u tpoġġihom f'garżelli. Don Victor way back meta beda fil-bidu kien ispirat mis-Silt Evanġelika dak li tagħmel ma' l-iżgħar fostħuti tkunu qed tagħmluh miegħi. Ġifieri ma jeskludi l-ħadd ħlief jara l-persuna qudiemu bħala l-persuna li għandha bżonn l-għajnuna. Imini għamlet x'għamlet, ġara x'ġara, dik il-persuna li hemm qudiemek qisek għandek id-dinja qudiemek dak il-ħin. Ġifieri aħna
inħossu li dak kull persuna li tiġi l-Caritas għall-għajnuna hija l-persuna li trid l-attenzjoni, trid is-saħħa tagħna, trid l-għajnuna tagħna u aħna ma nistgħux neskluduha. Monsignor Grech ħalla warajh bħala direttur tal-Caritas lil Anthony Gatt responsabbilta kbira biex ikompli fuq il-legat tiegħu. Fil-fatt ħafna kienu qalu li Anthony trid tilbes kappell kbir. Huwa vera x'inti żajt il-kelma ikona u aħna kien ħarsu lejh persuna li we look up to u li kompli jispirana u jtina l-viżjoni. Huwa żgur nur u privileġġ kbir, però huwa wkoll peace. Ovvjament ma tistax tiċħat il-peace ta' responsabilità, però finalment ukoll għandi dan il-privileġġ li xorta għadni f'kontakt ma' Dun Viktor, ġifieri qisni metaforikament jekk inħares lura nara qiegħed warajja wkoll. Allura hemmhekk insib ħafna wkoll sosten morali anka fil-ħidma tiegħi llum biex il-legat li ħalla jibqa' dej tru it-tim li hemm bħalissa u l-body ta' volontiera li għandha l-Caritas illum il-ġurnata. Jiena ltqajt miegħu l-ewwel darba fin-99, ġifieri wara li kont l-estate l-ewwel degree fil-psikoloġija, fil-fatt l-ewwel ġob tiegħi kien propju mal-volontiera fil-Caritas dik is-sena tal-99. Naħseb dak iż-żmien ħares lejh bħala persuna li meta tajt bniedem li huwa radikali, konsistenti, ta' xempju, ta' anka kif għandu jkun persuna talla li fil-preżenza tiegħu tħossok maħbub, tħossok milquh, tħossok li xi ħadd qed iwieżnek. Ġifieri kellu empatija, dik kienet laqtitni ħafna, l-empatija kbira għal bniedem li jbati. Ġifieri meta jmiss ma' tbatija jidħol fiż-żarbun b'mod li jħoss l-emozzjoni ta' tbatija hu. Ġifieri dik kienet ħallet imprint kbir fuqi u żgur ħallet imprint fuq in-nies kollha li iltaqgħu miegħu. Kull meta jqaddes Dun Viktor, il-Knisja f'Talibraċċ tkun mimlija daqq żbajda, speċjalment nhar ta' Ħadd, bil-kappillan Father Blake Camilleri iħossu tant onorat b'Monsinjur Grech fil-parroċċa tiegħu. Monsignori li nafhom ovvjament meta kont żgħira il-fama tiegħu kienet ovvjament għada mifruxa. Mbagħad hawnhekk ili sentej bħala kappillan allura sirt nafhom il-viċin peress li għati servizz fil-parroċċa tagħna, dak li għandu x'jaqsam ma' qudies, qrar, ma inti semmejt ħaġa nħobb in-nies kif ukoll appuntamenti. Jien nagħmilha naqra ta' segretarju għax nirċievi t-telefonati jkunu jixtiequ li jagħmlu appuntamenti u naqra l-informazzjoni fuqu. U bat naddi għalilu u jtjom appuntament hawnhekk stess, ġifieri, sirt nafu sew mhux ħażin f'daw is-sentej. Darba tlabtu nixtieq inkellmu ftit u għalli niġi jissatlu wara qudiesa, ma jimpurtax, kienu qudies ta' filgħodu ta' 8. Asla daħal fis-sagristija li tajjar dak kollu li kellu fuqu biex jiġi kellimni. Naħseb li iktar minn hekk ma nistax ngħidu kemm vera ikun ħerqan li jgħin dak li jkun. Naraħ bħala bniedem li jagħti ċertu ġentilezza. Meta imorru għandu ħafna mill-problema naħsibx li jkun jista' jsolvihom u qasu għall-iskop. Naħseb il-mod kif ikellimhom, il-mod kif jismagħhom, itihom il-ħin tagħhom ġieli jdum ħafna ikellimhom. Naħseb xi mod jew ieħor il-problemi li jkollhom iħossuhom inqas tqal. Jiena niddeskriv bħala bniedem li jgħinhom jerfgħu is-salib tagħhom bil-mod kif iġibru magħhom. Fil-komunità tagħna tal-Ibraċċ li tinkludi mill-lokalità ta' Swieqi, il-ħemli ta' Madlina, High Ridge u minn tal-Ibraċċ stess hawnhekk, huwa post li m'hawn xejn bħala ċentru. Għas pjazza m'għandna għandna knisja u daqshekk u għas għaqdiet soċjali. Monsinjur jokkupa anke mod soċjali fil-parroċċa tagħna, bidem li jisu kalamita li miegħu iduru ħafna affarijiet. Kważi Monsinjur Grech nista' niddeskrivih bħala il-pjazza tal-parroċċa tagħna għax tant jafuh nies, tant jiġu jkellmuh nies u tant jilqahom li sostituzzjoni sara hawnhekk għalmenu għall-parroċċa. Hekk nara. Sal-ħadd li għadda stess u 11 tant kellna li
kif kont se ngħid l-avviżi tal-parroċċa bċajtettilhom tajjeb li jiġu ħafna, anke forsi wara lajt, tajjeb li hawn minnkom anke forsi ilhom ma jiġu qudies, forsi ma tiġux kollha fl-istess ħin nagħmlu pjaċir lil xulxin noqogħdu. Ġifieri iva. Kenna nies sal-kurutur barra, kenna problema biex inqarblu għax ma ħsibniex li ħajġu daqshekk fil-gallerija, kullimkien. Monsinjur Grek għallilna li jħossu nkwetat ħafna għal koppji li jinfirdu u nuqqas ta' mħabba li jara fajnejn it-tfal, saħansitra jara fihom is-solitudni. Waħda mill-affarijiet inkwetani fil-pajjiż bħalissa li qed ikollna madwar 3 separazzjonijiet kuljum fil-pajjiż li serja ħafna. Jien naħseb meta soċjetà nħares liha falluta hi meta soċjetà titlef l-għaqda tal-familja. Dan jiġri f'diversi familji. Jien llum il-ġurnata m'għadniex nara f'għajnejn it-tfal, ħafna tfal, dak il-ferħ li fih trabbejt jien. Tħares lejn it-tfal u tara ċerta melankolija, solitudni f'għajnejhom. Għaliex ikunu għaddew minn trauma kbira fil-familja. Meta tfal jisimgħu argumenti sħan bejn il-ġenituri, meta jindunaw li m'hemmx imħabba bejn il-ġenituri tagħhom, meta jindunaw li l-ġenituri ma jimpurtomx minn xulxin. Qegħdin nagħmlu ħsara kbira lit-tfal minn issa. U nħoss li din is-soċjetà bil-ġid kollu li għandha jekk titlef il-familja u l-għaqda tal-familja, mhux se jkollha futur. Diġà qegħdin naraw. Għaliex dawn it-tfal li minn ċkunithom trabbew familji hekk inkissra. Daw se jkollhom weġġat emozzjonali fihom li se jġorruhom ħajjithom kollha. U din ħaġa jiena nibża ħafna minn dawn il-weġġat li jkunu profondi fil-bniedem għax dawk imbagħad faċilment iġibu l-kompensazzjoni u l-evażjoni. Id-direttur tal-Caritas Anthony Gatt jgħid li Monsinjur Grek jgħalmek tgħix lil Kristu. Jiġifieri meta imiss ma' persuna li jtbagħti jew jerġa' mill-programm ta' riabilitazzjoni jew jtbagħti l-faqar, kien l-empatija fonda. L-bniedem mhux jgħidlu biss jiena qed nifhmek, imma qed iħoss dik id-dbatija mal-persuna li għandu qudiemu. Ġifieri dik hija kbira ħafna. Fil-fatt kważi tara li titla' d-dema meta tisma' l-esperjenza tal-uġigħ. U dak li jkun persuna li għandu qudiemu jħossu vera imwieżen fid-dbatija tiegħu u jieqaf iħossu waħdu. Naħseb dik hija timbru kbir li kienet imprinted ġew moħħi f'ħafna momenti fejn rajtu jitkellem ma' nies li qed ibagħtu u anke meta qed jipprova jimmotiva in-nies kollha li kienu madwaru. Jiġifieri il-kliem anqal imma l-eżempju jkaxkar. Dun Viktorjani ħafna spiritwalment, issodali ħafna l-ħajja spiritwali tiegħi. Illi nħares lejn il-persuna fil-bżonn bħala il-persuna li rid nagħti priorità fil-ħajja tiegħi li ma nistax ngħix kważi mingħajr ma ngħin persuna fil-bżonn għaliex daw l-aħħar 25 sena dejjem ħdimt f'ambjent fej kull min jiġi għandna rridu nilqgħu b'ħafna mħabba u naraw kemm jista' jkun kif nistgħu mhux nagħtuh il-ħuta. Forsi xi kultant għall-bidu jkun hemm bżonn li tagħtih il-ħuta, imma mbagħad tagħtih biex jistat ħallu mbagħad ifeddi għal rasu. Huwa bniedem għażiż ħafna għalija, qisu missieri, tieni missier. Dejjem laqana b'ħafna mħabba, dejjem igwidana, dejjem tagħna parir tajjeb. Żewwiġni wkoll, Dun Viktor, u nserta dikinhar kellu l-birthday. Allura għamiltlu surprise fil-birthday, fit-tiċ tiegħi għamilnilu cake u ċelebrajna l-birthday tiegħu. Għadni kemm mort nittawallu ftit ilu għadu għaddej bin-nies jitkellem wara l-qudiesa, jiġu għall-counseling, jiġu għall-qrar. Dun Viktor iva jfisser ħafna lija. Dun Viktor jien inħobbok ħafna, nixtieqek
nawguralek ħafna iktar umur, ħanibqgħu ingawduk, ibqa' għati lil nies fil-bżonn għax hawn ħafna bżonnok, għataw ħafna bżonnok. Il-Knisja Maltija għad għandha bżonn ħafna l-Monsinjur Viktor Grech. L-aħħar ħaġa, xtaqt illi minkejja li f'dal programm inti beriktna b'tant messaġġi, messaġġ il dawk li bħalissa jaraw dan il-programm u ħassew li qisu ħajjithom iġġarraf kollox, spiċċa kollox. Kuraġġ min naħa tiegħek, messaġġ min naħa tiegħek, Monsinjur. Meta jaqa' kollox madwarek, ma tixtejt waqa' kollox u spiċċa kollox. Titfittex li minn dik l-okkażjoni tibni xi ħaġa ġdida kif ġira li jien meta kelli 11 sena. Meta ommi u ħija papa tiegħi msiefer u ġejt waħdi, ma waqqajx kollox. Imma għandu ngħid li hemm xi ħaġa iktar soda f'ħajti li rid infittixa. U bdejt infittixa. Hekk trid tagħmel f'kull ma jiġri. Għax kollox jista' jirranġa fil-ħajja. Qed tifhem. Importanti ħafna li jkollna dal-ottimizmu fil-ħajja. Dil-pożittività. Mhux inkunu nies li dejjem ingemgmu u dejjem ingergru u dejjem nirranġaw kollox u qatt ma mmissu subajna biex nċajlqu l-affarijiet. Aħna rridu nkunu nies li nċajlqu subajna biex nagħmlu l-parti tagħna. U l-komplamenti jiġri mbagħad kalla jrid. Nittama illi b'dawn il-messaġġi ta' Monsinjur Viktor Grech daħal f'qalbkom is-sens ta' umanità, is-sens ta' mħabba. Jiena f'dal programm nippretka ħafna li l-imħabba hija s-soluzzjoni għal ħafna mill-problemi li jkollna. Bil-mibeda ħateqret lil ħaddieħor u ħateqret lilek innifsek eventwalment. Jiena nixtieq nirringrazzja lil kull min jagħti l-messaġġi għal dan il-programm jibatli u jissuġġerili xi nies ukoll fuq il-paġna ta' Facebook ta' Umani. Grazzi lil kamera person tal-lum lil Jan Mifsud, grazzi lil direttur Lizio Farrugia, lil Stageline Makeup Malta u lil Din Ġera Haircare. Jiena nerġa' nkun magħkom il-ġimgħa d-dieħla b'aktar stejjer li jmissulek il-qalb.